Min meta f'Diċembru li għadda beda jopera s-servizz li jagħti għajnuna psikjatrika anki fid-djar tan-nies f'mumenti ta' kriżi ġew mijuna 218 persuna li aktar minn 90% minnhom baqgħu jieħdu l-għajnuna fil-komunità. Dan is-servizz ġdid imsejjaħ Crisis Resolution Home Treatment qed joffri għajnuna psikjatrika lill-adulti f'ħinijiet sensittivi ta' kriżi. Fil-binja ġdida dedikata għal dan is-servizz li qiegħda viċin Monte Carmeli iżda fl-istess ħin maqtuwa bi spazji u ġonna li joffru ambjent san fejn dawn il-persuni jħossuhom komdi jitkellmu dwar dak li qed itaqqalhom, iltqajna ma' Dr. Giovanni Grech, wieħed mill-ispeċjalisti tal-psikjatrija li jmexxi dan is-servizz, u spjegalna d-definizzjoni ta' kriżi mill-aspett mediku. Kriżi ta' saħħa mentali hija meta jkun hemm persuna li kollha tibdil fl-istat mentali tagħha. U din twassal sabiex dik il-persuna tbagħti biex tkampa mal-affarijiet tal-ħajja ta' kuljum jew inkella ikollha riskju lejn il-persuna jew inkella lejn ħadd ieħor. Dan is-servizz jingħata minn tim ta' professjonisti li jinkludi psikjatri, psikologi, tobba u infermiera. L-infermier Malcolm Bezzina spjegalna kif l-aktar sitwazzjonijiet komuni li waslu għal kriżijiet huma dawk ta' problemi fir-relazzjonijiet. Qegħdin naraw każijiet bħal ansjetà, depressjoni u adjustment disorders. U anke xi kultant ikollhom problemi nies li jesperjenzaw anke problemi f'relazzjoni anke fuq il-post tax-xogħol. F'diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż diġà jeżisti servizz ta' outreach fejn pazjenti bi sfidi ta' saħħa mentali imorru fi kliniċi apposta u jieħdu għajnuna psikoloġika b'xejn. Iżda li qed jiġri differenti issa huwa li wara li persuna tidħol emerġenza tal-Isptar Mater Dei bi kriżi mentali tiġi riferuta għal dan it-tim minflok tmur l-Isptar Monte Carmeli u fi ftit sigħat tiġi kuntattjata u tingħata l-għajnuna li jkollha bżonn. Dan is-servizz jgħin sabiex persuna ma tiddaħħalx l-isptar. Allura aħna noffru follow-up malajr ma' persuni li jkunu qegħdin fi kriżi fejn qabel dak li jkun kellu bżonn jistenna iktar għal appuntament. Ħafna drabi dan is-servizz qed jingħata fid-djar stess tal-pazjenti. Nagħmlu kuntatt mal-persuna u nurwa is-servizzi available li konna ikun hemm min jażel li anke morru fid-dar tiegħu. Ikun hemm anke min m'għandux mezzi tat trasport, allura s-servizz jista' jilħaq dik il-persuna wkoll. Dr. Giovanni Grech qalilna li minkejja li kull persuna mejjuna ta' tieħ sodisfazzjon l-aktar li jmissulu qalbu huma dawk il-pazjenti li jkunu f'xifer il-mewt u jsalvaw. L-iktar li jolqtuni huma każijiet li ikun hemm persuna li tagħmel attentat kbira fuq ħajjitha u pereżempju jkollha tiġi rikorverata ġewwa l-ITU. Wara li jkunu rikoverati medikament jiġu referuti lilna u aħna permezz tas-servizz tagħna nissapportjawhom sabiex huma jkunu jistgħu jkomplu b'ħajjithom. Il-maġġoranza tan-nies li għal xi raġuni għaddew minn kriżi mentali fl-aħħar xhur u użaw dan is-servizz kellhom bejn 20 u 40 sena u l-istatistika turi li l-idea li l-aktar li għaddu minn dawn il-problemi huma nisa hija żbaljata għaliex nofs il-persuni li ġew bżonn is-servizz kienu fil-fatt irġiel. Kull min jixtieq aktar informazzjoni u saħansitra jagħmel użu minn dan is-servizz bla ħlas jista' jċempel fuq in-numru 2330 4500 jew inkella jibgħat email fuq crht@gov.mt.